Deputati nazzjonalisti qalu li huma jemnu lil kap tagħhom Alex Borg dwar id-dikjerazzjoni tiegħu il-ħadd li għadda fl-imdejna fejn tenna li bħalissa mhumiex jinbjaw air conditioners. Huma qalu dan mal-mikrofonu ta' One News meta staqsejnihom barra il-Parlament bid-deputata Grazzella Galea tajt li jitemmen dak li jgħid il-kap nazzjonalista. Inti temnu l-Alex Borg li għal li mhux qed jixtru air conditioners in-nies? Jien nemmen dak li jgħid il-kap tagħna Alex Borg. Temnu jiġifieri. Id-deputata Grazzella Attard Previ sansitra qalet li dan u bispin tal-Partit Laburista kif spiss jirreferi il-kap nazzjonalista nnifsu għall-aħbarijiet tagħna. Spin klim Alex Borg dan. I mean, come on, iddawru l-affarijiet. Għan dawru l-affarijiet. Kollu. Klim Alex Borg, klim Alex Borg, klim Alex Borg u tgħid spin. Le, ifimni, intom sirtu master of spin. Iżda dak li għall-Attard Previ kien bispin kienet fil-verità dikjerazzjoni kelma b'kelma ta' Alex Borg waqt li kien qed jipprova joħloq biża' dwar il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna. Dan hu dak li qal hu stess. Dil-ġimgħa kont qed inkellem wieħed illi importa l-air conditioners. Għalli jiena bħalissa tiswiet bisset nagħmel. Għalli minix nimporta air conditioners. Xaġi sempliċi. Għalli għax m'għandix ordnijiet. Ma l-istess retorika tal-kap li negozju donnu f'gat komplow id-deputati Mark Anthony Sammut u jinvassallu. Nista' n-negozju jgħidulek li l-beħta kollox naqas bħalissa. Kollha l-businesses u business u air conditioning huma parti minnhom il-businesses.